Kollezzjoni ġdida tfal għand gilda bid-ditta rinomata 2B2. 2B2 hija rinomata ma' tfal mill-programmi Io Canto, kif ukoll sponsors uffiċjali tas-serje tant popolari Hannah Montana. Stil uniku kemm għall-bniet kif ukoll għas-subien. M'għandniex għalfejn ngħidu li x'xitwa ġġib magħha ħwejjeġ ta' materjal mill-isbaħ. Il-biesi, flokijiet, pullovers u qlietet. Kuluri u stili li kif iħobbu jgħidu tfal huma trendy għażminijiet li diħlin fihom. Ħalli t-tfal joħorġu l-karattru tagħhom fil-ħwejjeġ adattati għalihom. Bid-ditta 2B2, lill-bniet fil-glitters u lis-subien fi stil modern. L-etajiet u sizes ivarjaw. 2B2 ġewwa gilda ta' zebbuċ u kappara. No matter what you say.